Il-proposti u l-miżuri ta' Gvern Laburista ma baqgħux fuq il-karta iżda ġew qed jiġu u se jibqgħu jiġu implementati favur il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin kollha. Iddikjara dan il-Prim Ministru Roberta Bela meta fil-Parlament tlieta wara nofsinhar tkellem dwar l-estimi finanzjarji tal-Baġit 2025 u li fi kliem bosta huwa l-aqwa wieħed li qatt ġie ppreżentat minn Gvern Laburista. Baġit li flimkien ma' żewġ budgets l-oħrajn ta' din il-leġislatura sissa għandhom rifless fihom l-1000 proposta tal-manifest elettorali Malta flimkien. Bil-Prim Ministru hawnhekk iħabbar li minn dawn diġà twettqu ħafna. Mill-proposti tal-manifest Malta flimkien, jiġifieri dak l-1000 proposta, ir-rata ta' implementazzjoni tagħhom illum qabżet is-66%, jiġifieri biżna ir-rata ta' 2/3 tal-implementazzjoni tal-manifest elettorali tagħna. Fit-tliet budgets minn 5 allura ġew wettaqna ħafna mill-wedi il-kbar tagħna. Fost il-miżuri li semma l-Prim Ministru hemm it-tnaqqis fit-taxxa lil eluf ta' Maltin u Awċin, it-twaqif ta' Project Green fejn sissa irriġenerat mal-150,000 metru kwadru ta' art fi spazju ġodda ħodor u miftuħa, lotja ta' 10,000 euro lil first time buyers, iż-żieda storika fiċ-Children's Allowance, iż-żieda massiva fil-pensjonijiet, l-aċċess aħjar għall-IVF u t-titjib fil-parental leave. Dan mhux biss hekk kif hawnhekk il-Prim Ministru ħabbar li fil-jiem li ġejjin se tkun qed tiġi implementata miżura li se tsaħħaħ il-Carers Grant. Se nkunu qegħdin naraw li dawn il-ġenituri li kifet biex jieħdu ħsieb lil uliedhom li għandhom diżabilità severa u allura jridu jibqgħu bil-fors id-dar, ikunu koperti bil-bolol akkreditati, jiġifieri l-Istat se jkun qed jakkredita il-bolol is-Social Security Contributions biex naħsbu għal futur ta' dawn il-ġenituri li biex jieħdu ħsieb lil uliedhom b'diżabilità kieku ma nieħdux ħsiebhom jista' jkollhom il-pensjoni tagħhom perikolata u allura mhux biss se nkunu qed nieħdu ħsieb li nagħtu il-Carers Grant imma lil bolol li jkunu meqjusa daqs li kieku ġew imħallsa. Dr. Bela anke għamel referenza għal Malta Vision 2050 li saħaq kif din tinsab fi stadju avanzat biex titwettaq. Fuq kollox il-Prim Ministru nnota l-ekonomija ferm b'saħħitha li għandu pajjiżna dan għax il-Gvern jisma' u jifhem ir-realtajiet tan-nies għax il-Gvern verament jemmen fin-nies. Sur President jien qiegħed hawnhekk f'din l-istituzzjoni fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż għaliex bħal bqija ta' sħabi fil-mejda poġġewna hawnhekk l-Awċin u l-Maltin. U jekk jitolbu minni li nżid is-servizzi soċjali, li ntejjeb is-saħħa pubblika, li nġib lejn Malta l-aqwa opportunitajiet ta' karriri, li nsebbaħ lil pajjiżna, jien dak li trid il-popolazzjoni tagħna se nkun qed nagħmel. U se nagħmel dan bħilti kollha, se nibqa' nissielet b'saħħti kollha biex nilħaq u nwieġeb għall-aspirazzjonijiet tal-poplu Awċi u Malti. U nagħmlu dan minkejja kull sfida internazzjonali biex dak li jridu l-Awċin u l-Maltin jitwettaq kollu kemm hu.